Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom din is-sensiela l-ġdida maħsuba biex tħares lejn l-għana tagħna illum il-Maltin. Għalhekk tisqifa, għax it-tisqifa tuwi xi ħaġa temporanja. Żgur li l-għana kif qed isir illum u iktar ukoll bħalu id-daq tal-prejjem mhuwiex l-istess bħalma kien isir 70, 100, 200 sena ilu, u għalhekk rridu nuru aħna illum kif aħna. U din is-sensiela li żgur ħadd inżamm mir-radju tal-Università għandha ħsieb ukoll li tgħin fl-istudju u fl-interess li għandu jkun hemm fl-għana tagħna. U għal-lingwa żgur li l-għana għandu karatteristika ta' identità ta' pajjiżna. L-għana kif qed nagħmilha iħares mhux biss bħala arti ħajja lejn l-għana, lejn il-kliem, lejn il-versi, imma iħares ukoll lejn il-mużika. U f'din is-sensiela twila l-beħsiebna li għandna fuqna fasla irridu noħorġu daw iż-żewġ aspetti fil-ħajja tal-għana li għandu ħajja qawwija, immedjata u kontestwali. F'Malta tal-lum u anke fejn nistgħu sew fejn għandna recordings antiki kif qed tisimgħu l-qudiem u anke recordings li għandna tal-lum, aħna jridu nħarsu lejn l-għana bħala xi ħaġa li fiha ħajja qawwija. L-għannejja sew dak li hawn Malta u anke dawk li siefru barra minn Malta bħall-Awstralja u l-Kanada u anke il-ftit li baqa' l-Ingilterra, dawn għandhom l-identità tagħhom. Il-laqam fih tifsira kbira. Fbieħ huma jridu juru li qegħdin jgħixu din il-kwalità ta' ħajja tagħna. Meta jkun hemm l-għana, ikun hemm tliet kitarristi. Dak ngħidulu il-prim kitarrist, dan naturalment ikollu l-esperjenza, ikun ilu li tgħallem u trawwem u jibqa' jitrawwem dejjem, l-għannej jimprovviża. Id-daqqa wkoll jimprovviża. Mhux il-ħin kollu, u anke l-għannej mhux il-ħin kollu, imma dejjem hemm il-waqt ta' improvviżazzjoni. Żgur il-karatteristika ewlenija tal-għana Malti, żgur li hija l-improvviżazzjoni. Ftit ta' żmien ilu kellna xorti intellaw f'isem id-Dipartiment tal-Kultura ta' Malta ftit għannejja Sardinja għal-Festival ta' Ittiri. U hemmhekk kienu rappreżentati 6 pajjiżi mill-Mediterran. U dawn is-sitta li huma ma setgħux jemnu li l-għannejja tagħna, l-għana Malti, il-karatteristika l-unija tiegħu hija l-improvviżazzjoni. Fil-kliem, fil-versi allura, fl-istrofi, fl-għanijiet u wkoll fil-mużika. Imma ħalli nħarsu issa lejn l-għamliet differenti tal-għana Malti. U matul din is-sensiela kollha aħna fl-intervisti tagħna, anke fid-daqqa ħanisimgħu wkoll kitarristi jdoqqu, ħanisimgħu l-għannejja għandhom ma' kitarristi, ħanisimgħu botta u risposta bejniethom, sa fejn nistgħu ndaħlu dawn l-eżempji. Mela, ħanisimgħu wkoll l-ewwel ħaġa dwar l-għana spiritu pront. Kif għedna improvvisat u minn ftit ieħor nsemmu wkoll l-għamliet tiegħu. Hemm ukoll l-għana tal-fatt. Għandna l-għana Laborniża. Imma qabel xejn, aħna wkoll jridu nibdew minn dak li qegħdin nsejħulu l-għana tal-banju. Dak l-għana li missirijietna kienu jgħannu mhux biss huma u jaħslu l-ħwejjeġ fil-bitħa, imma mbagħad miegħu jidħol ukoll dak kollu li għandu x'jaqsam ma' botti risposti tajjir minn dar għall-oħra, minn bitħa għall-oħra, u li mhux biss fih tajjir, fih ukoll apprezzament ta' kultura, ta' ġmiel, ta' kritika, ta' sarkazmu, aħna ħansimgħu ftit siltiet ta' ewlenija għatannihomna waħda mill-żewġ għannejja Maltin li ta' żmien għadhom jgħannu, għadha żagħżugħa, milix li ħarġet tanni, sewa sew f'Marzu li għadda tal-1999, imma sa frattant aħna rridu ninkoraġġuha. Ħa nisimgħu ftit. نفتح الفم ونعنع
anni nara l-anja niftakarx nanni tajjeb nerġa' nanni u jekk ma jimpurtax. Dika kienet Jacqueline Gauci, ħankomplu nisimgħuha, imma dan huma siltiet meħudin mit-tieni Festival Nazzjonali tal-Ħana li sar Mejju li għadda. Ħanini soldat mal-Air Force kemm tixraqlu l-uniformi lilu rritu lilu nieħu alla volja ma triċ ommi. Kitaristi bħalissa prim kitaristu huwa Ronnie Galleja tal-Mosta u għadin jakkumpanjaw sal-votanti Kanadiż u mużika Sata Lucy. Passaport fuq il-gradenza li l-untuħ il-vjaġġi tajjeb li l-sabbaru l-paċenzja. Dan ħanini seri sifer kem sejħalli lub miksura nirra jamel bahar qawwi u l-kaptan raġġalura. Mela hemmhekk smajtu biżejjed eżempji, speċjalment l-aħħaranja biex taraw xiġifieri l-għana tal-banju. Il-qoddim namlu program id-dedikat kollu għal-għana tal-banju u taraw tieħdu idea kemm għad baqa' nies anke llum mhux biss li jitgħallmuhom bħalmuha forsi mhux kollha mal-ġakkasa Jacqueline, imma wkoll nies li veru jafuhom u nġibuhom hawn tibżax ħalli tisimgħuhom jannuhom. Issa, rridu ngħidu wkoll li kien Charles Camilleri fl-1990 fil-ktieb li huwa ħareġ bisħab ma' Giuseppe Sapulicino fuq l-għana Malti li iddefinixxa għall-ewwel darba nistgħu ngħidu l-għana Malti llum. U fost l-oħrajn jgħidlek. Fl-għamla li għandu bħalissa fih rabta integrazzjoni semmi l-kelma eżatta ta' dak li huma elementi kontradittorji, elementi tonali u modali li jitħaltu fil-libertà kollha ma' xulxin bħalma jagħmlu elementi kromatiċi u diatoniċi. Imbagħad jidinna wkoll li juħud mill-motivi fil-mużika folkloristika Maltija għandhom elementi komuni ma tal-Afrika ta' fuq kif ukoll mal-Ewropa tal-Vant. Xi wħud motivi li nsibu fl-għana Malti jixbħu fl-istil lil dawk li nsibu fil-pajjiżi tal-Vant nofsani. Għalissa bħala silta nieqaf hemm għaliex mhux bil-fors l-istudjużi kollha jaqblu miegħu, imma aħna l-importanti qegħdin ngħidu li qed isir studju profond bħalissa mhux biss Maltin ma barranin fuq l-għana Malti. Żgur da xi ta' storja issa li matul is-snin l-għana kellu min dar kontriħ sewwa. Kien hemm ukoll min għenu bħalma konvinti li dawn l-aħħar 5 snin sab għajnuna kbira mill-Maltin u mill-Baħranin ukoll. Nitkellmu fuq iktar quddiem. Fl-modi imma kien hemm min ipprova l-għana Malti jeqrdu għal kollox, għalkemm ma nixxi ngħidu ma rnexxilux għax dawn il-programmi oħra jsiru stazzjonijiet oħra huma l-aqwa prova. Żgur ukoll kien hemm il-każ fejn il-Knisja f'pajjiżna skont id-drawwa ta' dak iż-żmien tas-sekli li għaddew kien hemm ukoll każijiet ta' kastigi għal dawk li jippruvaw jannu wkoll. Idu ngħidu pereżempju li l-ftit xhieda bid-dokumenti li għandna f'pajjiżna u dawna bis-saħħa tal-Professur Gottfried Wettinger li għaddihom lil Giuseppe Sapulicino u li xandarhom imbagħad
fil-ktib tiegħu li semmej ftit ilu, Maltese Oral Poetry and Folk Music, dan wera li sa nofs is-seklu 15 diġà nafu li kien hemm li qed isir lana Malti. Sewa wieħed ieħor għal-ħabta tal-1450. U nafu li n-nobli diġà kellhom it-tiġijiet tagħhom blana Malti. U l-kitarristi kienu wkoll qegħdin jaqsmu x-xogħol bi sħab meta huma idoqqu ħalli ma jkunx hemm kompetizzjoni diretta. Interessanti ħafna di, diġà fis-seklu 15, f'nofs is-seklu 15. M'hemmx għalfejn ngħidu mbagħad li bħalma ġara f'pajjiżi kollha nsara, Ewropej mhumiex, dana fit-tliet sekli ta' wara dejjem kien hemm l-oppożizzjoni u l-kundanna kif naraw pereżempju skont il-Konċilju ta' Trentu tal-1545-563 u Malta wkoll anke kien hemm il-kundanna mill-Ordni ta' San Ġwan. Da kollu nsibuh dokumentat fil-ktieb li ħarġu Cassapo Lucino u Camilleri. U ċerti smujina mix-xhieda li jagħtu dokumentazzjoni li jagħtu li ma vvintaw xejn minn żniedhom. Iżemmu wkoll pereżempju li fid-djar privati kien hemm id-daqq tal-kitarra u tal-istrument liħor l-jut, u jsemmu wkoll li dawn l-istrumenti tal-inqas hekk kienu interpretawhom l-assisin u hekk kienu interpretawhom li kienu jwaslu lin-nies biex jinsew reliġjon, l-isfin kien daqsxejn baxx skont dawn dokumenti, li matul il-lejl dan l-għana li kien isir kien kollu qed ikun ta' xejra skandaluża u nuqqas ta' aspett reliġjuż u li mhux sewwa li l-għana jsir fuq suġġetti profani. Imma daw il-kummenti jekk ninżlu iktar fil-fond fihom iwasluna biex nikkummentaw ħaġa importanti. Mela allura sa mis-sekli tal-imoddi daw 300 sena li għaddew jurina li l-Maltin kienu jħarsu jisu l-lana bħala biċċa minn kuxjenza tagħhom. U dan sewa sew li għandu jkonvinċina għalfejn l-għana ma jistax imut. U meta ngħidu l-Maltin fuq kollha n-nisa, għax minn daw dokumenti jidher ċar li anke n-nisa kienu fil-biċċa. Ngħidu wkoll li saħansitra fis-seklu 17 in-nies ma kienux jagħtu każ tal-oġġezzjonijiet kollha li kienu jsibu l-awtoritajiet u xorta kienu jibqgħu jdoqqu biex waslu l-arajjes freski sad-dar tal-Knisja u xorta kienu fil-festi mandati jibqgħu jisimgħu l-kitarri u jagħtu sehem fis-sfin. Mhux fejn ngħidu fis-seklu 19 u 20 għandna dokumentazzjoni aktar tiddarba mhux il-Maltin biss, imma minn kittieb Amerikani, Ingliżi, Arab, Taljani u Ġermaniżi. Imma l-iktar komment li jinteressani naw għall-iskop ta' din is-sensiela dak li kiteb il-professur Hans Stumme. Dan qal fl-aħħar tas-seklu ieħor, mit-sena ilu sewa sew, qal li kemm kienu jogħġbuh jara daw l-għannejja li ikollhom folu l-kbar bejniethom u l-għannejja joqogħdu jannu botta u risposta bejniethom. U tant kienu speċi għanqlu dan interess fil-pjazza kbar fil-ħula tagħna u anke fejn il-baħar li mbagħad kellha tindaħħal il-pulizija biex twaqqafhom u toħdilhom il-kitarri li jkollhom. U jgħid isemmi ċawtont li daw saħansitra kienu joqogħdu jannu u jaslu saħansitra bej 50 u 100 għanja mhux ċajta di. U da ma joġbis sal-irħula isemmi wkoll il-Belt Valletta. Jiġri dan ifisser li għadaq xejn waħda kemm kellna s-seklu ieħor kultura sħiħa favur l-għala. Illum bej wieħed jieħu nikkalkulaw li għandna madwar 180 minn dawn l-għannejja. U 15 il-kitarrista li għadhom fl-aqwa tagħhom. Rridu ngħidu wkoll li l-età tagħhom iż-żmien li għandhom jibda minn 6 snin, 7 snin għaw għannejja għaw kitarristi da' segżar, u anke għannejja wkoll, nikkupfaw nikkultivawhom u wkoll jaslu sa l-età sabiħa ta' 85 sena. Dan ifisser li għandna l-etajiet kollha u jalla da jibqgħu sejħinek. Fi żmienna jisu taw mit-tieni gwerra law, il-ġrajiet u l-okkażjonijiet għall-għana ivarjaw ħafna. Imma żgur li fi żmienna insibu s-serati fil-ħwienet, fil-każini, fil-lejla Maltija u anke d-Dipartiment tal-Kultura dal-aħħar sentej ukoll qed jorganizzaw is-serati tiegħu tal-għana. Per eżempju, saret waħda saħansitra l waħda li saret, niftakar, kienet l-argot il-Belt Valletta fuq il-barrakka ta' fuq, imbagħad kienet waħda il-Mellieħa, mbagħad l-Imqabba, Ħallija, Ħalaxa, Ħattarġin, il-Bidnija, Santa Luċija,
ħaddingli u saħansitra wkoll u sarna id-dwejra għawdex u it-lajn. Dan ifisser allura li l-għana huwa mifrux, kull ma jonqosu li inqawu l-ambjent, inħajru n-nies, inħajru l-għannija biex organizzaw aħjar l mafusam u l-għana għandu futur sabiħ. Ta' mi għet isemmi wkoll li f'daw l-aħħar snin nistgħu ngħidu minħabba x-xogħol sabiħ li għamel intribrinkat il-pupa u sħabu pereżempju Ġanni Borċi Grixu il-ftuħu tal-luq tal-programm tagħna jidoqqu Ġanni Borċi Grixu nittamel qudiem ikolli ċans li nistiednu hawnhekk u nitkellmu miegħu sewwa. U Pawlu il-Bozin żgur li saret ħaġa sabiħa li l-kitarrista juri u xjaf. M'hemmx għalfejn għax idoqq mal-għannejja, imma jagħmel kwarta nofsija sija kemm bżonn idoqq il-prejjem. Ħa nisimgħu daqsxejn waħda żewġ siltiet minn daw il-prejjem, ġew nisimgħu ftit prejjem minn ta' Dibrinkat il-Pupa u qudiem ukoll nitkellmu miegħu u nisimgħu wkoll il-Manuel Qasa mill-Awstralja. Issa ħalli nisimgħu xi siltiet lid-darba minn Manuel Qasa mill-Awstralja. U hawnhekk għandna allura prejjem li saru l-Awstralja din hemm interessanti mhux hawn Malta biss, ma Manuel Qasa huwa wieħed mill-aktar organizzaturi daqqa impenjati l-Awstralja. Kenna silta sabiħa interessanti, ġdida u qadima fl-istess ħin. U f'dan nemnu aħna li l-għana ma jistax jibqa' dejjem jikkopja l-antik imma għandu jsib esponenti, qawwija, kreattivi, bħal Manuel Qasa li f'dik is-silta li semmija Manuel Ġilja dedikata l wieħed minn dawn l-għannejja ikbar tal-modi jirnexxielu jagħtina xi ħaġa li tiġbidna. Issa min jimprovviża, ġa semmina xi ħaġa żgħira. Fl-għana jimprovviża il-prim meta ikollu dawk l-intervalli bejanja u oħra, dak li ngħidula aħna il-qalba, nisimgħu ħafna dil-kelma matul l-intervisti tagħna, u jimprovviża naturalment l-għannej. Naturalment għandna kwalitajiet differenti tagħna, imma ta' min wieħed jgħid li kien hemm ukoll ċirkustanzi meta l-għannej jgħanni waħdu u ma jkollux kitarra, minn fejn ngħidu l-għannej meta jkunu weħidhom jgħannu weħidhom u ma se jgħidulek jkunu fl-ħalqa jkunu qegħdin jaħdmu jew hekk. Imma interessanti esperiment li kelli sem sħiħ fih jiena li Mejju li għadda l-1999 wara il-pariri sbieħ li tawna il-membri tal-ġuriji tas-festival tas-sena l-oħra biex jindaħlu l-għana billa kitarri, huma fehmu li għandu ikun hemm għall-Laborniża biss nitkellmu fuq iktar quddiem tal-għana. Imma jiena ħassejt li għandna ndaħluh għall-għana kollu. U fil-faġġara li meta daħħalnieh għall-għana Spiritu Pront, l-għannejja l-ewwel kienu daqsxi waħda dubjużi, kważi
ħasbu qed ngħaddihom biżmien. Imma mbagħad wara l-interess li wara Karmenu Bonnici il-Baħri, nitkellmu miegħu fuq il-programmi tagħna l-qudiem u miegħu Jason Siebu in-Negus, u mbagħad bdew jitħajru. U nista' ngħidilkom li fil-festival li għadda dal-esperiment irnexxa mill-bidu tal-aħħar. U anki il-kommenti li kellu saħibna Ranier Fsadni fuq hekk ħad gost ħafna b'dak li semma li kien eżatt oġġettiv fuq hekk u semma kemm dan l-għana irnexxa u rnexxa bil-kbir. Issa min huma l-għannejja? L-għannejja kien noqgħdu attenti ħafna, mhux dak li kien jgħod fl-imoddi għadu jgħod sal-lum. L-għannejja llum m'għadhomx iktar kif hawnhekk ma qabilx miegħu jikteb Paul Santkasja li dawna marbutin man-naħa mal-akkwati tax-xatt. Daw illum inbidlu. Per eżempju, jekk nieħdu biss l-għannejja li ħadu sehem fil-festival li għadda ta' Mejju tat-tieni wieħed, biex qed ngħid l-għannejja kollha ħadu sehem, imma kien ħarsu lihom biss daw. Insibu per eżempju li għandna daqqaqgħu kitaristi minn Ħażabbar, miż-Żejtun, il-Mellieħa, il-Mosta, in-Naxxar, San Ġwan u Birkirkara. Kif qegħdin taraw dawn huma akkwati li mhumiex direttament marbutin max-xatt, u allura hemm bżonn ta' riċerka tkun kontinwa, assidwa u naturalment issir fi żmienna. Laqqas ma naqbel ma dik li tikteb Marcia Herdi meta għamlet ir-riċerka tagħha madwar 28 sena ilu li qalet li hemm xogħod minnhom minn dawn l-għannejja u daqqaqa li tagħlmu l-università. Jiena fittix u saqsejt u l-ħadd ma sibt li ltqajt miegħu Marigu li dan wara mal-università, jiġifieri ġie mill-Awstralja mal-kors, mlux li telaq minn Malta reġa', kien akkanit ħafna u akkanit għall-għana, imma żgur tgħallem l-għana mhux għax kien l-università, jiġifieri da kollu l-istess ma jgħodx. Mela l-għannejja min huma? L-għannejja biċċa kbira ġejjin mill-klassi tan-nofs, dawna għax talmu l-għana, talmuh mingħand sħabhom fil-ħwienet l-iktar, sabu min jinteressa ruħu fihom u fl-istess ħin ukoll tawhom il-mod imbutatura ħalli ma jiżviluppaw l-identità tagħhom. Kien ħarsu issa lejn l-għana kif semmejt l-ewwel jiena, l-għana spiritu pront. U naraw ukoll l-għana l-ieħor għandna l-għana tal-banju semmejnieh. Spiritu pront ħansemmuh ftit ieħor bħala eżempji. Għandna l-għana tal-fatt u l-għana l-bormiża jew l-għana fil-għoli. Naturalment, da kollu jurina li l-għana minnu nnifsu dejjem irrid min jieħu ħsiebu. Issa, jekk inħarsu li l-ispiritu pront dak li aħna ngħidulu it-taqbil, dan ikun l-għana li l-iktar huwa komuni f'pajjiżna. Kważi l-għannija kollha tħallef xi ftit eċezzjonijiet, kollha jafu jannuh. U kważi ngħidu dan huwa l-għana normali li l-biċċa kbira tal-għannija iridu jsemmaw u jisimgħu u l-biċċa kbira aħna l-udjenza nisimgħu u għalhekk wieħed irid jagħti każ xi kwota tiegħu. U dan l-għana spiritu pront għandu ħafna tipi differenti, għandu dak li ngħidulu l-għana bil-qalba, jiġifieri bej strofa, bej għanja oħra, ikun hemm id-daq tal-prim kitarrista. Imbagħad u mhux fejn ngħidu li dejjem jew kważi dejjem identifikat mal-irġiel. Sal-lum sa fejn fin żewġ nisa biss għaw li għandu spiritu pront, waħda li smajna l-ewwel, għadha żagħżugħa ħafna, ġifieri Jacqueline Gauci minn San Ġwan. U mbagħad għandna oħra tal-età tagħha li hija Fidila Karabot ta' ġuku tal-Madum miż-Żejtun, din għandha 64 sena u xorta għadha tagħni spiritu pront. Imma biċċa kbira barra daw it-tnejn identifikat man-nisa. Mbagħad għandna l-għandna spiritu pront bla qalba li hemmhekk juhu l-kapaċità tiegħu l-għannej ma jkunx hemm waqfien irid jaħseb mill-ewwel. Hemm l-għandna bin-nofsanja jiġifieri jkollok 4 versi, 2 jannihom għannej wieħed u 2 jannihom l-ieħor għal joqgħdu attenti. Għandna spiritu pront fuq il-kelma, jiġifieri li nataw kelma l-għannejja u jivvintaw fuqha dak il-ħin, u għandna l-għandna bid-demp, jiġifieri l-aħħar vers tal-għanja irid jieħdu l-għannej l-ieħor u dan irid jibni għanja fuqu u l-aħħar vers tiegħu mbagħad irid jieħdu l-għannej ta' qablu u jkomplu sejħinek. Kif qegħdin taraw allura l-għannejja għalkemm jistgħu jkunu aktar minn 2, però bażikament huwa għana bejn 2 barra il-fatt naraw l ftit ieħor u l-għandna bormiża li jista' l-għandna bormiża jitanna minn għannej waħdu. Però l-għannejja tal-ispiritu pront xi fitxu. Għannej tajjeb tal-ispiritu pront tal-affarijiet tiegħu tal-qata dejjem li jagħti każ tas-suġġett
m'hemmx għalfejn li jtuħ anke suġġett li jibda ġej waħdu bħal nixxija kif jgħidu huma l-għannejja matul is-serata jrid iżomm miegħu. It-tieni ħaġa hemmhekk għandna impika għaddejja l-ħin kollu għalkemm blana, jrid ikun hemm il-kapaċità mentali u flana fl-għannej, jrid ikun hemm kontroll mela tat-tema u naturalment ukoll jrid ikun hemm dak il-kumment moħbi dieħel u il-mod l-aktar fiż-żewġ versi t-tielet u raba' vers tal-għanja. Dan ifisser allura li jrid ikun hemm l-oriġinalità, jrid ikun hemm rilevanza, jrid ikun kapaċi l-għannej jfisser lilu nifsu mhux ikun batut fil-kelma għax lu hemmhekk ħajaq lura. Imbagħad ikun hemm il-qawwa fil-kelma, biċċa kbira ikollha dik it-toma proverbjali kważi u kultant ukoll nisimgħu il-qawwa tal-idjoma u tal-proverbju Malti, kważi għannej li ma jafhomx daw jew inkella kun hemm xi ħaġa ma jafix l-għannej li ieħor ħajrbu u allura kważi wkoll jgħaddi minn il-labra. Il-lingwa jrid jilgħab biha minn fuq s'isfel, allura l-għannej jrid ikun surmast tal-lingwa fl-għana tiegħu. Naturalment ukoll ikun kapaċi jidħol mal-kitarra, jrid ikun kapaċi juża l-leħnu sewwa, u mbagħad għandek għannejja wkoll li fit-tieni vers jagħmlu dik il-kisra sabiħa. Jiġifieri għandhom ukoll apprezzament tal-vuċi tagħhom stess u fl-istess ħin ukoll joħolqu ambjent ieħor ta' hekk. Issa ħandikom eżempju jiena ta' xiġifieri l-għana bit-taqbil. U hawnhekk ħan nieħu silta interessanti ħafna mill-ewwel Festival Nazzjonali tal-Għana tal-1998 li ħanagħmlu huwa dan ħansemmaħilkom kollha. Imbagħad infissilkom x'qed jingħad u naraw daqsxejn waħda kemm hemm kummenti moħbija. Hawnhekk se jkollna iż-żewġ għannejja Giuseppe Meri ta' Sika mill-Marsa u Nelu Borġ il-Brazz minn Birkirkara. Rridu niftakru li Birkirkara meqjusa bħala dik l-akwata u Malta tan-nies li jħobbu jiftaħru għaliex ħajkritikaħ fuqha ta' Sika ħalli nisimgħu ftit. Hawnhekk għandna l-għana bis-suġġett min jiftaħar jaqa' l-baħar. Qegħdin taraw daw iż-żewġ strofi għandna l-ewwel għannej qallu qod attent sfidaħ, it-tieni wieħed qed jakkużah sfidaħ ukoll, qallu ara tiftaħar.
Alla kif qegħdin taraw issa ara kemm taħ kumment tajjeb. Qalu lest il-malja għalfejn, għax il-malja tattilna l-partijiet sesswali tagħna li huma speċi suhom bħala xi ħaġa ħażina. Mhux sewwa hemmhekk naħsbu. Wallu qed jgħidu attenta x'ħajġilek ħad inkixef. Nienu nek il-brazz ħada l-sfida femielu fil-waqt li jmeli fem li baħar tfisser f'taħi li għallu għad attent għax intħatqa u intħadbati. Kissanna ideja sabiħa ħafna li meli ta' sika qed jgħidlu hekk, qed jgħidlu il-baħar tfisser taħir, mela jiena xi nhom li ħanoqgħod fuq l-art. Kemm dabaħulu tajjeb l-argument. Naturalment għaw issa nenu induna li jista' jaqbdu fuq siq waħda l-melu jgħidlu żgur ma tinsiex il-baħar għax inti m'intix nadif. Allura għandna assoċjazzjoni u konnotazzjoni ta' ilma indafa. Naħseb indunajtu anka mit-ton ta' Giuseppe Mel ta' Sika li qabdu fuq sew waħdissa. Għallu inkarkaris, intiftaħar, m'għandek xafej toqgħod tajjarni għax intfaħħar bħalhom. Konna nieqfu hemmhekk, għandna ħafna kummenti oħra x'nagħmlu, kienet nistgħu ngħidu għani hawnhekk twila sħiħa għaddejja, improvvisata ħin kollu, nista' ngħidilkom li l-udjenza daħlet sewwa fl-ispirtu tal-għana Malti. Issa ikonna bil-fors naħsbu d-darba għax il-ħin qed jafas ħafna, imma żgur rridu naħsbu wkoll li
Hemm ukoll l-għana tal-fatt. X'inhu huwa l-għana tal-fatt? L-għana tal-fatt ikollok storja li dina meta Janni għal-Annej jipprepara minn qabel xikun għanna, mal ħajkollu poezija sabiħa, lesta, l-armonija wkoll fil-mużika u għal gost li nisimgħu Janni. Ħa nisimgħu darba silta minn fatt ta' ċensu Karabot il-Bukku iż-Żejtuni. Il-qoddim ikonu ċans nitkellmu aħjar ma' Vincent Karabot il-Bukku, għandu xogħol sabiħ ħafna hemmhekk sew bħala mużika, sew bħala fatt, il-leħen tiegħu fenomenali, imma l-għana tal-fatt jinqasam fit-tnej. L-għana li ngħidulu huwa realtà vera u għandek għannejja li għannuh dan, u għandek ukoll l-għana tal-fatt li huwa fantasija bħalma jgħanni ukoll bħal dan ċikku de Giorgio tal-Fjuri nitkellmu miegħu iktar qudiem intervistawh. U fl-aħħar nett għandna l-Abor Mriża. L-Abor Mriża għandu 3 varjazzjonijiet differenti. Qabel xejn ngħidulu l-għana bit-kaxkira, l-għana filoli, l-għana ta' nisa, għandu ismijiet differenti. Tajib li għet jgħid li meta jkollok żewġ għannejja jgħannuh dan, għandek jew li huma jgħannu vers wieħed u li hu jirrepetih, mbagħad jerġa' jgħannih l-ewwel wieħed u li hu jerġa' jirrepetih. Mbagħad ikollok ġiġ versi li jimprovizhom jew inkelli joħodhom bħalma jagħmel Mikil Kombo li żgien kelmi aktar quddiem, u mbagħad li ieħor irid iqabbel ġiġ versi miegħu. Għandek imbagħad mod ieħor fejn għandek għannej li għandni żewġ versi, għannej ieħor irid jirrepetihom dawk iġiġ versi, u mbagħad jerġgħu jirrepetu li għamlu qabel, u mbagħad ħaġa għandna ngħidula tieni biċċa il-kadenza. Jiġifieri żewġ versi u t-tieni għannej irid iqabbel il-kadenza tiegħu ma ta' qabel. Imma mbagħad għandna l-għannej li għandna l-Abor Mriża imma darba irid janna waħdu. Introduttorju għas-sensiela kollha billi nsemmalkom esperiment interessanti li għamilna fit-tieni Festival Nazzjonali li għadda għandna l-kor Ċipriot Vasilixja li dan ħajgħanni id-diska il-Blu Grotto li ilha miktuba ħafna bħala melodija u li jiena ktibt il-kliem tagħha u ispirat bħalma kien Willi wkoll fil-mużika tiegħu mill-għana tradizzjonali Malti. Araw x'esperiment interessanti għandna grupp Ċipriot u għandna l-bint Willi Rosemary li flimkien ħajgħannu din id-diska. Bahar li bewes xawti xaw Arahim ħamti u li lila titlaqa Dal-wils tal-fitta ħamsu ekla bahrija U tafrit fejjem bal-musliħu min bintija X'namra ta' bahar isafrulna zewġ ħaġa din kbira żwieġ jgħixu x-xebbi Tispira slija u xkulħu taf dan namur Fin-namra mħabti u xkull namra l-ġuventur
jiġra l-bahar beru ġizirani għal-qamar niqaf fejja ħobni kif tanħani u dajjes ġejja ħal-imblott jitilqu l-kol waħda bħanini u għal-bew xjuftejn Da bahar li behu xaddi xar Arahi ħampi u l-lila tiblaħar Tal-wis tal-vidda tal-suq la bahrija U tal-reġejer pal-muskittu Hobbok ħanini la titlaqat ħani semmalek għax ma tajra kemtejn bat Ejja gawdini għal kull waqtu kull moment Bukket tal-ġilju miħaj memx gergiru Da bahar li behu xaddi xar Arahi ħampi Lila tiblaħar Tal-wis tal-fidda tal-suq la bahrija U tal-riġejer pal-muskittu mill-lila Dal-bahar sodda u xkull sodda mil-tali Kwikab imsibaħ biex naraku ingawdi Li zar kaħlani sa fis-sema li kmerfu Ejja ħobni daw lil-qamar ġabiftu Xieġmil ta' bahar li bewis xaddi xart Ħarajim ħabti u lila titlaqat Tal-wiċ tal-fidda ħansuqek la bahrija Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.